Wara konsultazzjoni mal-partijiet kollha ikkonċernati, il-Gvern ippreżenta strateġija sostenibbli tal-Għadis għall-Gżejjer kollha Maltin. Din l-istrateġija għandha 5 għanijiet, dawn jinkludu li jkun hemm infrastruttura essenzjali għal Buaddasa u li tiżdied il-protezzjoni tas-siti għall-Għadis. Ma dawn hemm ukoll li jkun hemm titjib fir-regolamenti tal-industrija tal-Għadis, li jkun hemm iżjed taħriġ f'dan is-settur u li jkun hemm diversifikazzjoni tal-prodott tal-Għadis. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo qal li din l-industrija trid tkun waħda sostenibbli għas-snin li ġejjin. Semma li matul il-pandemija l-għajnuna tal-Gvern għenet biex dawk li joffru s-servizzi tal-Għadis jibqgħu miftuħin u jżommu il-ħaddiema. Is-sena li għaddiet tnieda l-ewwel park marittimu fiċ-Ċirkowwa u anke ġiet marqa id-dgħajsa tal-Forzi Armati P33 fiż-Żonqor. Tħabbar li dan is-sajf se jiġi merreq vapur ieħor il-Hephaestus f'Għawdex. Dan kien l-istess vapur li nkalja f'San Pawl il-Baħar ftit ta' snin ilu. Kif nafu li t-turisti li ġu f'Malta li jażlu id-diving iqattaw żmien itwal f'pajjiżna u jonfqu wkoll iżjed flus minn turisti tradizzjonali. Għaldaqstant dan kollu ser jgħin sabiex insaħħu s-sostenibilità tat-turiżmu u wkoll nattiraw turiżmu ta' kwalità lejn pajjiżna. U fl-istess waqt intejbu wkoll il-faċilitajiet u anke l-aċċess għad-dive sites kemm meta wieħed imur biex jogħdos mill-art u anke meta wieħed imur biex jogħdos mill-baħar. Il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri qal li dan is-settur huwa wieħed mill-aktar b'saħħtu minħabba n-natura li joffri pajjiżna taħt il-baħar. Semma kif Għawdex għandu fost l-aktar siti għall-Għadis. Naraw kif issa nimxu ma' din l-istess strateġija sabiex nagħmlu x-xogħlijiet infrastrutturali u l-faċilitajiet neċessarji għall-SS divers kif ukoll implementaw ċertu regolamenti sabiex nibqgħu nagħmlu lill-baħar tagħna attrajenti għal din l-industrija. Industrija li tħalli diversi flus fl-ekonomija Maltija kif ukoll f'Dikawċija. Iċ-Chairman tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu, Gavin Gulija, qal li parti minn numru tat-turisti li jiġu f'pajjiżna jiġu minħabba l-Għadis. Fl-2019, iġifieri is-sena ta' qabel il-pandemija, kien hemm iżjed minn 177,000 turist li ġew f'pajjiżna minħabba l-Għadis. Gulija innota li dan huwa titjib kbir fuq snin ta' qabel u ta' eżempju bl-2010 meta ġew f'pajjiżna minħabba l-Għadis kważi 64,000 turist, ħafna iktar minn 100,000 inqas.